Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency, Mail, Knorr, Hanini, Elm Lee, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Nilqakom għal-programm ieħor Was Cooking flimkien miegħi ġol kċina għal 25 minuta. Illum bħal ġimgħat l-oħrajn għandna riċetti verament tajbin għalikom. Illum għandi żewġ riċetti għalikom. Għandna cheesecake bil-mint u ċ-ċikkolata. Ħankun qegħdin nużaw dawn il-club bars u dawn il-bourbon biscuits. Ukoll il-macaroons u krem u ħafna affarijiet oħrajn. Ukoll l-ikwa prima tal-lum għandna chicken breasts imsajrin ġol krema tal-asel u l-mustarda. Ftit wawr ukoll patata fil-forn, ftit kejl u broccoli u dik hija t-tieni riċetta. Infakkarkom fejn isibu il-riċetti fuq il-website aceline.media u koll abbinaw mal-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel. Għafsu like hemmhekk għandna iktar minn 26,000 like. Grazzi. Ħanibda? Iż-żewġ riċetti. Fatt, ħanibda bir-riċetta l-ħelwa llum. Għandna żewġ pakketti minn dawn il-gallettini bourbon. Ħaniftaħhom għandi pakkett diġà ġol food processor. U ħanamlu l-biscuit base. Biscuit base pas-soltu. Tafu kif ftit butir, il-gallettini, imma nibdew billi newwel inkissru dawn il-gallettini. Okay? Mela. Ħanġibuhom trap. Ħani prepara l-butir, hawnhekk għandna l-butir imdewweb. Mela, dak huwa l-biscuit base, mela għandna l-gallettini mfarkin u hawnhekk għandna l-butir imdewweb. Qisu ma' 200 gramma gallettini tfajt, qisu 65-75 gramma butir. U kemm rridu nagħmlu nibblizzjaw flimkien. U dak huwa lest, il-biscuit base. Hawnhekk għandi forma spring foam, okay? Mhux se nagħmlilha karta strazza jew xejn iktar, għandi l-blowtorch u dik tinqalek, tridu tistgħu tagħmlu karta strazza fil-qiegħ. Jien m'għandix għalfejn. Ħanneħħi x-xafra u ġassa nħawwat ftit aħjar biex inkuċert li l-butir daħal sew mal-gallettina. Tajjeb ħafna. Issa li se nagħmel bil-mod, ħanaqbad din it-taħlita u ovvjament nuża biex niksi din il-forma. Issa li nagħmel is-soltu nibda bil-ġenb. U m'hemmx għalfejn nagħmluha ħoxna żejjed, okay? Vurdiri nibdew hekk, ħalli mbagħad nibdew inneħħu. Right? Qegħdin nagħmlu il-base ta' cheesecake. Fakkarkom, il-cheesecake hija tal-mint u chocolate. Għandna chocolate kemm fil-gallettina fil-base kif ukoll dawk il-biċċiet tal-gallettini, il-club biscuits li se nużaw fil-krema, fil-filling. Okay. Dik hija l-idea. U l-komplement imur hawnhekk. Issa sadattant li sa nagħmlu din hija importanti. Ħantella ftit krema biex nagħmluha mal-mascarpone filling. Mela sadattant jien se nkompli hawnhekk għandi l-krema hawnhekk, illum qed nuża double cream mhux whipping, kull ma sa nagħmel ħanaqbadha u nitfawha hawnhekk ġol magna d-dur. Ħaniwippja ħantellaħħa u niġu lura biex inkomplu din ir-riċetti, ħankompli l-gallettini. Krema lesta, ħanieħdu hawnhekk, mela ħanagħmlu l-mili ta' cheesecake. Mela jien hawnhekk għandi żewġ cartons mascarpone, xi 500 gramma, okay? U dik dieħla hawnhekk. Għandna bżonn ukoll
110 gramma icing sugar, ftit kulur aħdar u nħawdu. Issa ovvjament li għamilt li kienet apposta il-mascarpone ħallejta ftit barra minn ġol fridge, ħalli tirtabli għal dal-moment. Mela kif għatilkom dan huwa chocolate and mint. Għamilna ftit kulur biex it-taħlita tiġi nektar ħadrani. Issa ħanżidu hawnhekk il-qoxa maħkuka ta' żewġ limes. Ftit iktar. U bħala toma, il-main ingredient bħala toma għal din ir-riċetta sa tkun dawk il-club bars. Tajjeb. Neħidi minn hawnhekk. Dik il-krema li aħna tellajna issa nagħmlu ħan niffoldjaw hawnhekk ġo din it-taħlita. Mela kellna l-mascarpone cheese u kellna l-krema li tellajna. Tajjeb. Okay. Issa ħanżidu ġelatina imdewba, kelli żewġ folji mxarbin u dewwibthom. Ovvjament biex it-taħlita taqgħat. Issa l-aħħar ħaġa li sa nagħmel kif għattilkom għat-toma huwa dawk il-gallettini. Qed tara bħala kulur mhijiex pastaża, mhux aħdar jixel, huwa sabiħ ħafna neħidi minn hawn. Mela għattilkom fuq il-baż taċ-ċikolata dawn huma chocolate and mint u jiġu hekk ara. Li sa nagħmel hawnhekk għandi ftit li diġà għaxxart biex naġġel għax kifu tafu l-ħin dejjem huwa kontrija u kull ma sa nagħmel inkissirhom hekk. U dawn sejrin ġo taħlita. Mela issa nagħmel ħankisser 6 minnhom, ħanħawwadhom hawnhekk mat-taħlita u t-taħlita sejraw ġo l-base. Dik sejra ġo l-freezer biex naġġel il-proċess li taqgħad. Mela ħankompli hawnhekk, all right? Ħannesti cheesecake. Ħanibdew it-tieni riċetta. Ir-riċetta tat-tiġiġ iżdiri tat-tiġiġ b'dik is-salsa tal-krema, il-mustarda u wasel. Ħanibdew billi naqlu is-sirir tat-tiġiġ bl-Ingliż we say to seal. Hawnhekk għandi taġin sħun, ħanitfa' ftit butir u għandi ftit żejt ta' żebbuġa. Issa li rridu nagħmlu insaħħnuh sew ħalli insajru dawn it-tiġiġ. Għandna 4 żdieri tat-tiġiġ, okay, imnatfa mingħajr l-għadam u mingħajr il-ġilda ta' fuq. Li se nagħmlu ftit bżarr u melħ fuq it-tiġiġ sakemm nistenna li dak it-taġin jisħon. U ħansajru it-tiġiġ biex jieħu dik in-naqra ta' kulur. Wara li sajjarna t-tiġiġ, sa nneħħuh minn ġo t-taġin u nibdew il-bażi tat-salsa. Issa li għamilt jien diġà bdejt nipprepara ftit patati. Il-programm kull mandu 25 minuta. Forsi li qabel beda l-programm bdejt nipprepara xi patata fil-forn u ħaxix ukoll għal din ir-riċetta għandi wkoll ftit broccoli, għandi ftit kale, għandna l-mustarda, l-asel u għandna stokonik. U importanti għandna bżonn ftit ħwawar għal din ir-riċetta. Issa li sa nagħmel hawnhekk għandi ftit satar. Ħannaqbad dawn is-skuk. Anki wkoll hawnhekk ir-rosemary. Naqbadhom u nitfaħħom hawnhekk fit-taġin.
once li it-tiġiġ jibda jsir, dawk jibdew jerħu it-tomit tagħhom. Ħanbiddel hawnhekk it-taġin għax mhux qed jaħraq biżżejjed. Iva, ħanamlu hekk ara. Ħanġibu hawnhekk. Għax meta ma jkollokx ħafna ħin, xiġri jibda jittanda. Mela hawnhekk għandna t-taġin, dawk il-ħwawar, mhux se nitfattewmu l-basal issa, li se nagħmel ħanaqbad iż-diri tat-tiġiġ. Isset jisħon. Tajjeb. Ħanitfaħħom hawnhekk ġo dik it-taħlita ta' butir u żejt. U kif fattilkom trid intom ftit kulur fuq żewġ naħat. Dawk għandhom bżonn xi 3 minuti, 4 minuti fuq kull naħa. Ħanagħmel ukoll ftit żejt, ftit bżar u milħ fuq in-naħa l-oħra. Mela jien sadattant ħankompli nsajjar hawnhekk dan it-tiġiġ u mbagħad inkomplu b'din ir-riċetta. Jien hawnhekk sajjart it-tiġiġ is-sil jgħid u din naraw il-kulur hawnhekk ara nice and golden brown. Dawn sa neħħihom minn ġo t-taġin sejrin hawnhekk ġo platt, ħanibdew nibbildjaw dik it-salza issa. Issa ġo l-istess taġin fejn hemm dawk it-tomit tajbin. Hemmhekk ħanitfgħu il-basal tewm. Għandna żewġ sinni tewm u basla żgħira mqatta. Tax se nagħmel ukoll ħanżid ftit iktar butir issa. Ħanħalli dawk il-ħwawar hemm ġew ukoll, okay? Ħansajru ħal-minuta. Issa hekk għandna ftit inbit abjad, nitfgħu ftit issa. Sfortunatament inbit aħmar biss għandi ġol friġilhom u mhux se nuża aħmar għax inkella jbiddil il-kulur tat-salza, okay? Mela issa ħanagħmlu hekk ara. Ħanitfgħu stock pot tat-tiġiġ. Waħda minn dawn. Ħanħallu hemmhekk għalissa. Għandi l-asel u għandi wkoll il-mustard. Ħanagħmlu żewġ imaref mela 4 kuċċarini. Issa ħanżid dik is-stock pot. Dik daħlet hemmhekk. Ħanżid ukoll issa l-asel marfa. U għandna wkoll il-krema. Għandi żewġ pots minn dawn. Dan huwa cooking cream. Ħanħawwat oħra magħha. U għandi ftit ilma wkoll. Iżda kull ma rridu nagħmlu, nżidu ftit ilma ħalli ma tkunx maquda żejjed. Indewbu dik is-stock pot. Riħa tfuq. Ħanżid ftit bżar u melħ u jerġa' jidħol hawnhekk it-tiġiġ. Niftuha tagħli imbaxxula t-temperatura u kull ma nagħmlu nerġa' nżidu it-tiġiġ u nħalluha tek bil-mod. Kull ma għandha bżonn xi 15 minutes, okay? Jien ħanerġa' nitfa' t-tiġiġ u nkomplu riċetti tal-lum. Jien hawnhekk qed inżejjen dak il-mint and chocolate cheesecake bil-macaroons, piped cream, għandna l-blueberries, vera ġej ħelu. Forsi din tarawh. Dan fih naqra xogħol tal-loq, imma r-riżultati huma verament tajbin. Mela x'qegħdin nagħmlu? Ftit minn dik iċ-ċokolata mkissra, dawk il-club biscuits, ftit blueberries, ftit macaroons, nagħmlu ftit wera wkoll u dawn il-meringue kisses verament huma ħelwin. Faċli biex x'għamilhom ukoll. Jien ħankompli nżejjen hawnhekk bil-mod tara. Nitfgħu ftit wera ukoll, wera friski. Ara t-tip ta' tiżjien. Nkompli iktar macaroons, il-macaroons qed naqsamhom minn nofs għax huma pjuttost naqra żgħar għal din ir-riċetta. Naqra kbar, sorry. Ara.
Whoops. Macaroons. Somma, il-kontrast tara għandek l-aħdar, għandek l-iswed is-skur tal-blueberries. Dik hija l-idea. Nippajpjaw in between. Somma, ħanerfaħulek ftit kara biex taraw eżatti x'qed nagħmel jien. Okay? Riklami u lura biex nagħlqu l-programm bit-tiġiġ u cheesecake tal-lum ibqgħu hemm. Onek għanna l-platti kolla l-esti għalikom illum, ħanibdow bil-platt ta' tiġiġ, għanna s-sider ta' tiġiġ dik il-sos, il-creamy sos bil-lasel kif ukoll il-mustarda. Serveni għonek naqra kejl, naqra broccoli u dik il-patata għal-forn. L-ewwel riċetta tal-lum, dik il-riċetta servi 4 persjoni, kellna 4 zdiri ta' tiġiġ. U għonek il-dessert ta' chocolate and mint cheesecake. Zejjeni għonek dok il-meringue kisses, ftit blueberries, kellna l-piped cream u dawk il-macaroons u ftit weraq żgħar biex inżewwu spiċċajna ftit minn dik il-club chocolate bar imqatta wkoll. Dik hija d-dessert tal-lum. Dak kollox għallum, dawk huma iż-żewġ riċetti tiegħi aħna nintaqgħu bħallum 8 ijiem għal programm ieħor What's Cooking. Nintaqgħu, ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency, Mail, Knorr, Hanini, Elm Lee, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.